L-għodwa tajba. Illum il-ġimgħa 28 ta' Awwissu infakru lil Sant Wistin, Isqof u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa u Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu l-parabbola tal-10 xebbiet bil-imsiebaħ jistennew l-arus li tirrappreżenta l-istennija tagħna u l-ħtieġa li nkunu mħejjija biex niltaqgħu ma' Ġesu. Bl-interċessjoni ta' Sant Wistin, mulej, illum nitolbok biex inkun kapaċi nisma' dak li tixtieq minni. Ejni ngħix dak li tikmandani u ikmandani dak li trid, għaliex fik biss tinsab il-għena u l-mistrieħ tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant Wistin, Isqof u Duttur tal-Knisja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispirtu li bih imlejt l-Isqof Sant Wistin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-għaġġ għalik biss għajn tal-erf veru u nfittxu lilek biss missier li mħabba qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu ma batnix biex nammet, iżda biex inxandar l-Evanġelju. Mhux bi kliem l-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluha għal dawk li jintilfu. Imma għal dawk li jsalvaw għalina hi l-qawwa t'Alla. Bħalma hu miktub, neqret l-erf tal-orrif, inwarrab id-den tad-denin. Fejn hu l-għaref? Fejn hu l-iskriba? Fejn hu l-filosfu ta' din id-dinja? Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja? U billi fl-erf ta' Alla id-dinja berfa ma għarfitx lil Alla, Alla oġbu isalva lil min jemmen bil-bluwa tal-predikazzjoni. Għax il-lut jitolbu s-sinjali u l-Griegi ifittxu l-erf, imma aħna inxandru l-Kristu msallab, skandlu għall-lut u bluwa għall-Griegi. Iżda għal dawk li huma msejħin, sew lut, sew Griegi, Kristu huwa il-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa aktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Ngħidu flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ngħidu flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem. Minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ngħidu flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art.
Isru u jitolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bejn il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet iġebħuha ma' għaxar xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt il-qlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl nistema' min jgħajjat ara l-arus u ħorġu l-qawħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-qlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-qlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra bdew jgħidu Sinjur, Sinjur iftħilna. Iżdu weġibhom u qal tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Issru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Sant Augustin kien Afrikan. Twilet fis-sena 354 f'Tagaste li jkollhom parti mill-Alġerija u kellu missieru Patrizzju kien pagan waqt li ommu Monika, Santa Monika li għamilna tifkira tagħha l-bieraħ kienet mara nisranija u devota. Kellu edukazzjoni tajba ħafna, anki kellu dik l-edukazzjoni li tgħinu jkun f'kuntatt mal-kultura rumana. Imma imbagħad meta kiber fl-adolescenza żożija ingħaqad mal-Manikej, setta eretika, u dbiet mitrobbija nisranija li tagħtu ommu. U anki għax ħajja imqalba ħafna. Kien moti għall-istudju, għall-erf, anki biex jgħallem f'Tagaste, jgħallem Kartaġni, jgħallem Ruma u spiċċa wkoll jgħallem Milan. U hemmhekk imbarra li kien jgħallem kien ikompli ifittex. Għadda ħafna minn ħajtu ifittex lil Alla fil-fatt, ifittex il-verità. U ġie f'kuntatt hemmhekk ma' San Ambroċ li kien l-isqof ta' Milan. U kien jolqtu meta jisimgħu jipretka. U dan kien il-bidu li mbagħad kompla anki japprofondixxi Sant Augustin fil-ħajja tiegħu il-bidu ta' din il-konverżjoni li seħħet fih il għaliex meta kien jisimgħu kienu ġalu jaħseb u bil-mod il-mod iddeċida illi jikkonverti fil-fatt kien San Ambroċ stess li fis-sena 387 għamdu fil-viġili tal-Għid. Kien hemm preżenti għal Magħmudija ommu Santa Monika li kienet għaddiet dak is-snin kollha u tammet ta' 33 sena. Dak is-snin kollha titlob għalih u titlob għal konverżjoni tiegħu. Kienet qisha dak li smajna fl-Evanġelju iżomm il-mużbih mixaw lil-ħin kollu tama li Alla jisma'
U fil-fatt kienet kuntenta ħafna illi ratu jitammet. Mietet ftit wara kienet sibtaħħom kien li jmorru lura l-Afrika, pero jimietet hemmhekk stess. Imbagħad Sant Agustin eventwalment mar aktar tard lura ta' Gaste fejn anke kien jgħix f'ħajja komunitarja u fis-sena 391 ġie ordinat saċerdot. Ftit snin wara ġie magħżul bħala l-isqof ta' Ippona. U għadda imbagħad ħajtu bħala isqof raj li jieħu ħsieb tassew il-poplu ta' Alla bil-predikazzjoni, bil-kidbiet tiegħu mimli jerf, bil-ħsieb tiegħu wkoll għall-foqra, għall-morda, għal-nies fil-bżonn, anke speċjalment anki dawk li kellhom bżonn l-ikel biex jgħixu, il-formazzjoni tal-kleru wkoll, u anki il-parteċipazzjoni tiegħu f'diskussjonijiet pubbliċi u mhux biss fid-djoċesi tiegħu imma wkoll fil-barra anki fil-konċilji Afrikani. Sant Agustin miet fis-sena 430 ta' 75 sena. U ħalla wird kbir lill-Knisja speċjalment bil-kidbiet tiegħu. Nsemmi żewġ kotba importanti ħafna, il-Belt ta' Alla u anke l-istqarrijiet fejn hu ifisser hemmhekk il-konverżjoni tiegħu il-mixja li jagħmel u jfittex il-Alla. Il-fatt hemm dik it-talba li nafuha ħafna qiegħda fil-bidu ta' dal-ktieb l-istqarrijiet inta miltna liku Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. X'jallimna l-ħajja tagħna? Jallimna ħafna Sant Agustin. Insemmi kemm importanti qatt ma nagħtu qalbna mill-ħnina ta' Alla. Li dejjem inkomplu nfittxu li Alla ikun li jimla l-ħajjitna. Il għaliex inkella jkollna dak il-vojt. Sant Agustin kienet din l-esperjenza tiegħu għarfu tard lil Alla imma jgħid fil-fatt kemm kien Alla li mlielu ħajtu mbagħad il għaliex meta naqat mal-Alla hemm sab fl-imħabba ta' Alla il-milja ta' ħajtu. U nixtieq fil-fatt ngħid din is-silta sabiħa minn Sant Agustin li tesprimi propju il-mixja tal-ħajja tiegħu. Jgħidlu hekk il-mulej, kemm ħabbejtek tard, ja ġmiel hekk qadim u hekk ġdid, kemm ħabbejtek tard. U ara, int kont ġewwa fija u jiena il-barra minn innifsi. Fittixtek hemm barra u jien bla sura ta' xejn intfajt kolni kemm jien fuq il-ħafna suriet sbieħ li inti għamilt. Kont miegħi u jien ma kontx miegħek. Żammewni l-bot minnek dawk l-istess ħwejjeġ li ma kienx ikollhom eżistenza kieku ma jeżistux fik. Int sejjaħtli u għajjatli u ftaħt il-widnejn torox tiegħi bħal berqa xħett id-dija tiegħek fuqi u keċċejt l-ama tiegħi. Xerritt il-fuħa tiegħek u jinġbit nifsi l-ġewwa kolni imxenna għalik. Doqtok u issa jiena mġewwa u għaċċan għalik. Missejtni u jien tħeġġiġt għas-slim tiegħek. Irresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina mulej fil-Knisja rajja bħal Sant Agustin li bil-kelma iwassluk u jwasslu ħafna nies lejk biex jesqu lejk bħala l-imħabba li timla il-ħajja tagħhom nitolbu. Smana nitolbuk mulej.
Tolbu l-lum għall-Agostinjani, il-patrijiet Agostinjani, s-sorijiet Agostinjani, biex ikomplu jieħdu l-ispirazzjoni tagħhom minn dan il-qaddis kbir fil-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda, għal dawk li qegħdin l-isptarijiet jew fid-djar tagħhom jew nkella l-kura wkoll barra minn Malta. Nitolbu biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu u nitolbu għal dawk kollha li qed jagħtu s-servizz lill-morda biex inti tgħinhom fil-qadi tal-dmirijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li ġarbu it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom f'dawn il-ġranet biex inti tagħtihom il-faraġġ u tagħti wkoll il-mistrieħ ta' dejjem lil dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbirek Alla l-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Firu l-glorja tiegħu għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna nitolbuk tħenna lina mulej biex dan is-sakrament tat-tjieba tiegħek ikun għalina s-sinjal tal-għaqda u tar-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant Wistin inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erv bit-talim li xandar u tilqattar li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej intilajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sijinata biex mirraj ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru l-fer għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Wistin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kull jum matina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la taħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu biex aħna l-membri tiegħu nimbidlu f'dak li irċevejna ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobijiet naħarisna min-nar tal-infern u ġenna d-rebbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u wereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern kull ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dak l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misseru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina l-inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubiet ħarisna minn nar tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri sal-tnatek ikulu trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina l-inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubiet ħarisna minn nar tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri sal-tnatek ikuli trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, berkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-rebbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-trufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija mulejmijek, berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej l-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistru fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob Om għalina. liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb.
Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu bentijek jisir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost siqtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament saraġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbiru Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakunata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomo. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassanna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistidenjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel fuq 21 24 1281. L-appell tal-Knisja f'Malta huwa biex fiċ-ċirkostanzi preżenti il-persuni vulnerabbli jsegwu il-quddiesa mid-dar. Meta noħorġu, nirrispettaw lil xulxin billi nużaw il-maskra jew il-visor u nżommu dejjem id-distanza soċjali. Grazzi u nsalmilkom.